Jürgen Fenek ingħata l-ħelsien mill-arrest fil-każ ta' ħasil ta' flus. Madankollu se jibqa' arrestat minħabba proċeduri kriminali oħra li għaddejjin kontrih brabta mal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Fenek qed ikun akkużat ukoll b'miżappropriazzjoni ta' madwar 40,000 euro ġejjin mill-kumpanija li kien imexxi ma' tiegħu Ray Fenek. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Donatella Frendo Dimek iddeċidiet li l-prosekuzzjoni naqset milli tissostanzja t-talba tagħha li l-akkużat jista' jaħrab minn Malta li kienet ikkwotata bħala l-akbar biża' tagħhom jekk Fenek kellu x'jingħata l-libertà proviżorja. L-qorti tat lil Fenek il-libertà proviżorja fuq depożitu ta' 30,000 euro u garanzija personali ta' 70,000 euro. Alfred Gallia ta' 51 sena ġie kkundannat 5 snin u 6 xhur ħabs wara li ammetta li prova joqtol raġel ieħor f'każin f'Ħal-Qormi. Gallia ġie mixli lura f'Novembru tal-2016 ipprova joqtol lil Alfred Felice billi taħ daqqiet b'sikkina u ġie mixli wkoll li kaġuna ġrieħi gravi li ġar sikkina li kiser il-paċi pubblika u li jeddet lil Felice. Il-prosekuzzjoni qalet il-każ seħħ wara li nqalet ġlieda bejn iż-żewġ persuni li kienu f'każin. B'Gallia ipprova imur iwaqqafhom imma spiċċa involut fil-ġlieda. Il-Maġistrat Joseph Mifsud ordna wkoll lil Gallia biex iħallas 8,933 euro fi spejjeż ta' esperti tal-qorti. Mara ġiet ikkundannata 3 snin ħabs wara li ammettiet li serqet ġojjelli minn żewġ tidjar li kienet qed tagħmel xogħol ta' tindif fihom. Selja Men El-Boueshi Perry ta' 38 sena ġiet mixlija li serqet ġojjelli minn appartament f'Taslima u ċurket minn appartament ieħor fl-Imsida. Il-valur tal-oġġetti misruqa minn Taslima kien jaqbes l-2,300 euro, filwaqt dak tal-Imsida kien jaqbes il-230 euro.